Mhux l-ewwel darba li niltaqgħu mal-kelma jew smajniha mlisna eretiku jew eretiċi. Dil-kelma eretiku hija marbuta mal-kelma ereżija. Ereżija hija tagħlim żbaljat, tagħlim li jmur kontra il-fidi nisranija. Issa kull min jipprova jġib il-qudiem ixerred dan it-tagħlim żbaljat jissejjaħ eretiku. Hawnhekk qegħdin nirreferu għal tagħlim ċentrali li ġie kontestat minn dawn l-eretiċi. Ħansemmi xi eżempji fuq mill-ewwel sekli tal-Knisja. Pereżempju kien hemm xi gruppi ta' nies fl-ewwel żminijiet tal-Knisja li kienu jgħidu li Alla mhux vera sar bniedem, kif jista' jkun li Alla jsir bniedem jieħu ġisem bħal tagħna. Dik huwa eżempju ta' ereżija. Eżempju ta' ereżija oħra li kienet fil-Knisja fit-tmiem it-tielet seklu u l-bidu tar-raba' seklu hija dik l-ereżija li kienet tistqarr li Ġesu mhux kien Alla minn dejjem, imma sar Alla, mela kien hemm żmien li ma kienx Alla. U l-Knisja fl-ewwel konċilju tagħha, l-Konċilju ta' Niċea, għamlet minn kollox biex tgħallem li Ġesu huwa natura waħda mal-Missier, huwa qaddis bħal Missier u li it-Trinità qaddisa hi Alla wieħed fi tliet persuni. Il-Missier li benu l-Ispiritu Santu għax kien hemm eretiċi li kienu qegħdin jiġħdu dan. Allura tajb li nifhmu x'jiġifieri il-kelma eretiku, x'jiġifieri ereżija, din tirrigwarda dak kollu li imur kontra it-tagħlim uffiċjali tal-Knisja. Dak li qalilna Ġesu stess u dak li l-Knisja waslet ilna matul iż-żmien.